Η daily activity στο free possibilità. L'itfalliam, erba tefeta jidġodda, skont il-ġurnata. Ta' kol-jum, itfalli jistaw jamlu erba attività jidġodda. Dawn huma today's reading, video of the day, saint of the day, quiz of the day. Jekk nidħlu fil-today's reading, it-tfal jistaw jisimaw jew jaqraw il-qari tal-ġurnata. Hawn għandek issib il-first reading, is-sal u l-evanġelju. It-tieni attività li jistaw jagħmlu t-tfal ta' kuljum u l-video of the day. Video of the day għandek issib Bible Story Video. Kollox il-Catholic Brain għandha 365 video. Hekk it-tfal għandhom l-opportunità li fi żmien sena jaqraw il-Bibja minn Ġenesi sal-Apokalissi. Wara l-video, it-tfal jistgħu jagħmlu quiz qasir ta' 5 mistoqsijiet fuq ir-rakkont li jkunu għadhom kif raw fil-video. Attività oħra li jistgħu jagħmlu t-tfal hija Saint of the Day, il-qaddis tal-ġurnata. Kuljum it-tfal jistgħu jitarmu xi ħaġa ġdida fuq il-qaddis jew il-festa tal-ġurnata. Per eżempju, fi 8 ta' Settembru, il-Knisja tiċċelebra t-twelid tal-Verġni Marija. B'hekk f'dan l-ispazju insibu video ta' minuta minuta u nofs dwar il-qaddis jew f'dan il-każ il-festa li qed niċċelebraw. L-informazzjoni li tingħad fil-video insibuha miktuba ħdejn l-istampa tal-qaddis taħt il-video. L-aħħar attività tal-ġurnata hi il-Quiz of the Day. Dan il-quiz xkejken jikkonsisti minn 5 mistoqsijiet fuq il-materjal kollu ta' 3 attivitajiet l-oħra li għadhom kif għamlu tfal. Dan il-quiz jista' jsir kemm online kif ukoll jiġi printjat. It-tfal jistgħu jagħmlu dawn l-attivitajiet kollha jew jagħżlu xi wħud minnhom. Skont kemm jagħmlu attivitajiet, it-tfal jirċievu medalji b'Reġis u Stilel. Dawn wieħed jista' jarhom fil-main page tal-Catholic Brain Portal.